se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonello Beda jselmilkom u jilqakom għas-60 episodju mis-sensiela l-intervista. Wara l-ġimgħa li għaddiet tajnikom programm rekordjat ma' leġġenda tal-futbol lokali tal-passat, illejla ser niġu għal żmien iżjed kurrenti u din id-darba qegħdin live ukoll ma' żewġ mistednin qegħdin taraw hawnhekk fuq il-panel tagħna biex magħhom niddiskutu il-kampjonat nazzjonali amatorjali illi intrebaħ minn Zurriq ftit tal-ġimgħat ilu. U għal dan il-għanmi fuq il-panel għanna propju rappresentant mit-team champion ta' il-kompetizzjoni li huwa Carmelo Caruana u għanna wkoll l-assistant coach ta' Marsa Scala Roger Mifsut illi ġa minn issa nixtieq nirringrazzjahom tal-li oġobhom illejla jinaqdu magħna għal dan il-programm. Passoltu nfakkarkom li jekk għandkom xi domanda li tixtiequ tistaqsu lil panel tagħna jew inkella forsi tagħtu xi kumment ġenerali fuq dak kollu li qed niddiskutu llejla, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni illi għandna posta marbuta ma' din ix-xandira. Bħalissa wkoll maddejjin passoltu diversi avvenimenti sportivi illi tagħhom ukoll illejla ħankunu qegħdin naġġornawkom matul il-programm. Mill-Premier League Darts għanna lil Johnny Clayton illi rebaħ 6-2 il-logħba tiegħu tal-ewwel kwarti tal-finali tal-sessjoni li għandna llejla ġewwa Aberdeen. Clayton rebaħ 6-2 fuq Gary Anderson. Bħalissa wkoll hemm għaddejja il-logħba bejn Peter Wright, il-plejer Skoċċis ieħor, u Joe Cullen illi qiegħda 4-4 matul il-programm ukoll se nkunu qegħdin naġġornawkom fuq l-andament ta' din l-logħba, kif ukoll bħalissa għaddejja wkoll logħba mill-Premier League Ingliż li fija qegħdin naraw il-Burnley jirbħu 1-0 kontra Southampton. Conor Roberts jiskurja l-gol tal-ftuħ għal tim ta' Burnley. Fuq din ukoll ser ikollna aġġornamenti matul il-programm li ħadd taraw ukoll il-grafiċi tilajn. Insomma, ħallissa nibdaw nitkellmu ftit mal-mistednin tagħna u l-ewwel qed nixtieq nifirħilkom tal-promozzjoni li ġibtu u fil-każ ta' Carmelo ukoll proset tar-rebħ tal-kampjonat. Biss ħalli nibdaw nitkellmu naqra fuq lenti ġenerali u xtaqt li nuħu naqra komment fuq il-kampjonat kif rajtuh intom minnaħa ta'kom li kontu kol protagonisti tiegħu. Għalissa b'mod ġenerali mbagħad nitlu f'diversi temi fid-dettall. Jibda Carmelo minħabba li biex jira Zurriq saru champions. Mela, bħala staġun naħseb li kien wieħed bilanċat ħafna. It-timijiet ovvjament ramaw biex jagħmlu l-qabża Challenge League. U mill-lenti differenti naħseb li kien wieħed ta' sfida bħal l-aħħar tnejn li labna minħabba l-Covid. Nafu bis-sakrifiċċju li nagħmlu aħna l-players u l-kumitat. Roger? Kif qal Carmelo għadet nawguralhom tal-reb tal-kampjonat kien naħseb xi ħaġa mistoqqa min-naħa tagħhom. Rigward il-kampjonat, ejwa, dana għal fl-aħħar lestejna kampjonat sieħ u mhux bitqanżieħ għal-Covid dal-aħħar sentejn għax il-klabs kif għal Carmelo klabs baqgħu jaħdmu u joħorġu flejjes u tal-inqas itkollok is-sodisfazzjoni li wara daw sentejn tal-Covid tuħu promotion jew whatever kollox għal kollox. Li tispiċċa l-kampjonat fil-ground u mhux fuq mejda pereżempju huwa pjaċir ħafna. U naħseb ukoll huwa fil-fatt tmiem li kull parti tal-sportiv kien qed jistenna sew fid-diviżjoni qed niddiskutu llejla kif ukoll fil-diversi diviżjonijiet li kellna ukoll fil-kampjonat Malti.
Carmelo, ħanġi naqra lik issa u nitkellmu naqa' fuq Zurriq. Fil-bidu tal-istaġun, kontu qed tistennew qabel xejn li tirbħu s-sezzjoni tagħkom u x'kien is-sigrit wara dan is-suċċess? Mela, jekk ngħidlek li konna qegħdin nistennew fuq is-sezzjoni tagħna naħseb li nkun qed nikdeb. Kellna gruppi bes aħna kien hemm 4 timijiet armati sa snilhom, ħażabbar Marsa Skala u Mtarfa, u kien hemm timijiet oħra bħal Imdina li bdew tajjeb, Kirkop li spiċċaw is-season tajjeb, ġifieri konna ġismu aktar ma kemm bdejna nilagħbu logħob. Nirbħu logħba wara logħba fis-sens aħna anka minna round nofs niġru wara Marsa Skali, isna kellna jissu 5 punti warahom, jiġifieri ma kienx season faċli, fimt jiġifieri. Imma mbagħad iktar ma beda jgħaddi logħob iktar bdejna nemnu aħna, fimt li nistgħu nieħdu l-lig. Issa naħseb aħna li kellna naħseb naqa' differenti mit-timijiet l-oħra nemmen li bis-saħħa tal-kumitat immexxi minn Dino Bonnici, il-coach u l-kumitat biex niftehmu hemm kellna tim li anka plejers in 4 snin nilagħbu flimkien fimt kien hemm l-istabilità. U nemmen li dik kienet l-ingredjenti speċjali fimt fit-tim tagħna li plejers nafu xulxin fimt, jiġifieri sirna familja waħda aħna u nemmen li dik fejn laqda ikun hemm ir-rebħ. Roger, minnaħa l-oħra, Marsa Skala kellkom staġun storiku fejn kontu fuq quddiem sa mill-bidu tal-istaġun u għalkemm kellkom bżonn playoff, xorta waħda nixxilkom tilħqu lan tagħkom u bħal attartum tarfa li fuqhom se nitkellmu żjed tard tiksbu l-ewwel promozzjoni għal diviżjoni superjuri fil-karriera tagħkom mingħajr ukoll ma ninsew li intom nixxilkom tavvanzaw sal-kwarti tal-finali tal-FA Trophy din is-sena. Il-kummenti tiegħek fuq dan il-kampjonat memorabbli li Marsa Skala kellkom din is-sena. Mela nixtieq nibda minn xi ħaġa li beda 3 snin ilu. Dana il-proġett ilu 3 snin. Jien ili nagħmel mit-tim mat-tim Marsa Skala sa l-aħħar 2 staġuni. Beda kollox pass kif qal Carmelo li it-tim jinaqa l-iktar ħaġa importanti, l-iktar ingredient importanti biex jirtasal għas-suċċess. Kif qal Carmelo u nemmen kif li qal Carmelo li tkun maqut jekk ikollok tista' mhux ikollok players Messi, Ronaldo. Jekk inti ma jkollokx tim maqut m'għandekx dan kollu grazzi għal President tagħna Mr. Micheli li ilu jaħdem għadaw l-aħħar 3 snin 4 hemmhekk u tlajlu huwa klabb ġdid fisser xi kultant u titkellem ma' plejer jgħidlek u tlajn baqqas ħadd ma jafu f'sens. Imma bdejna pass u naħseb li fl-aħħar wara 3 snin nibnu l-ewwel sena ġew mal-ewwel 5, sena l-oħra wasalna sa semi-final tal-playoffs. Naħseb li sena fl-aħħar wasal il-promotion li tant ilhom jaħdmu għaliha. Fil-fatt osservazzjoni li jgħaddilna wkoll Pier Mallija hija illi Marsa Skala huwa l-unika tim illi rebaħ lil kulħadd nistgħu ngħidu hekk. Ejja, naħseb l-unika tim li Zurriq ma kienux kapaċi, għaw mux kapaċi f-sens niftijem ħazin. Iżurriq ġew l-ewwel ma rebħunniex. Iżda l-lig huwa lig, tintlab fuq 16 logħba u il-klassifika qatt ma jkun giddib. Fl-aħħar mill-aħħar nemmen li Zurriq kienu dik id-daqsxejn aħjar minna u rebħu l-kampjonat Ferenc Skweru. Mela, għanna wkoll domanda minant Elias Nappalikar illi diġanna domanda fuqa fit-tieni parti tal-programm voldiri dika dak il-kumment sena norbtu ukoll ma domanda li għanna lejn l-aħħar. Eric Manġon qed jgħidilna wkoll well done Roger. Fil-waqt li wkoll insellem il-Kit Muscat, Mark Xkembri u Klomar Brinkat illi wkoll qegħdin jaraw il-programm tal-lejla. Komplu itfaw il-kummenti tagħkom. Komplu wkoll segwuna wkoll aħna ovvjament nieħdu pjaċir li naraw anki lilkom is-segwaċċi ta' dan il-programm tinteraġixxu magħna u mal-panels differenti li qed ikollna.
biex nagħlqu l-ewwel parti ta' dan il-programm. Ser nitkellmu fuq iż-żewġ timijiet l-oħra illi telgħu magħkom mill-kampjonat BOV Challenge. U dawn huma Attart u Mtarfa. Jekk minkejja l-penalitajiet illi sofrew, Attart nista' ngħidu hekk kaxkru kull ma sabu qudiemhom f'sezzjoni A, żgur il-promozzjoni ta' Mtarfa ftit kienu qed jistennewha. Xtaqt illi nisma' ftit tagħkom dwar dawn iż-żewġ timijiet minn dak li rajtu intom matul dan l-istaġun. Roger jista' jitkellem fuq Attart u Carmelo fuq Mtarfa. Tentikar. Ftit, mela. Ifimni, Mtarfa fil-konfronti diretti tagħna ħana rbaħnilhom miġġiex lobit, però jiena segwejt kważi li kollu, fimt kont immur narahom hekk xorta kien tim validu li fil-fatti naħseb mill-ewwel sar-raba' post jekk minn is-ser żball dejjem xi 5 punti kien hemm, jiġifieri da li rabħulna konfronti dirett daw qabżuna, fimt jiġifieri kellhom tim tajjeb u mbagħad qishom lejn l-aħħar anke rebħu l-Marsa Skala u anke rajthom fil-playoffs kienu naħseb huma kienu l-aqwa tim u meritatament naħseb ġew promossi mill-playoffs. Jiena personali kif naħseb jiena, fimt jiġifieri segwejt xi logħbiet tagħhom jew tlieta, fimt jiġifieri nemmen li xinġew għal-playoffs naħseb li meritatament kien ħaqhom jitilgħu mbagħad. Rigat Attart, jiena nemmen issa ma rridx li niftihem ħażin mal-timijiet oħra fil-grupp A. Imma Attart kienu klassi għalihom fil-grupp meta tqis illi blow -9 rebħu il-grupp b'10 punti fuq it-tieni tim. Nemmen li tara pereżempju l-erba' semifinalisti tat-tazza kollha minn grupp B. Kien hemm żbilanċ bejn grupp A u grupp B, imma Attart meritatament għax jiena kif qal Carmelo aħna insegwu ħafna logħbiet minn rivali tagħna fil-pitch u kien fuq Attart ukoll fil-final kienu tajbin ġifieri tagħti gow fl-aħħar minuta aħna skurjena biex irbaħilhom ġifieri kellhom livell tajjeb ukoll fimt ġifieri però naqbel ma' Roger naħseb li kienu naħseb fis-section tagħhom naħseb kienu l-aqwa tim fimt. Leffat il-klassifika klassifikaturi weħeda fimt x'anke mhux itlebgħu biss. Fil-fatti fil-lig magħna biss tilfuhom. Ġifieri kienu għadhom bla telfa. Min ix-xert jekk kellhom xi logħba fit-trofi tilfuwix sa 90 minuta min ix-xert. Ma nafx biex ma Marsa Skala. Fil-fatt fil-kampjonat ikkuba l-interfa nagħlaw. 4 punti biss b'żewġ drojiet il-bqija. Dik kienet l-ewwel telfa tagħhom fl-istaġun kontrina. Eżatt. Fil-fatt ukoll qed naraw David Samut li jgħidilna Attart FC the best. Domanda oħra minn Elias Nappa li kari hija jekk ħassejtuhomx opponents tqal għalikom, però Elias jekk tista' forsi tgħidilna li ma tibqa' tirreferi aħjar ħalli anke domanda lil mistednin inkunu nistgħu impoġġu ilhom sewwa. Brain Farrugia wkoll jgħidilna well done Forza Zurriq. Mela, immorru għal waqfa qasira ta' riklami, id-diskussjoni tkompli wara dan il-blok. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Tiftakru għal-famuża Amiga 500 u l-ħin li nkollna nqattaw fuqha lura lejn is-snin 80 u snin 90? Issa reġa' ċans li nġeddu l-memorji ta' meta konna tfal permezz tal-konsol A500 Mini li Game Breaker għandu disponibbli għal prezz ta' €125.
F'din il-konsol se nsibu diversi lob bħal Kick-Off 2, Battle Chess, Pinball Dreams u oħrajn li jiffurmaw parti minn 25 loba li żgur se jgħinuk iġġeddet il-memorji ta' żminijiet ferm differenti mill-li qed ngħixu llum. Mela x'qed tistennew ħbib tiegħi? Ħaffu morru għand Game Breaker u ixtru l-A500 mini konsol, il-logħba li ser toħodna lura f'passat memorabbli ta' żminijiet li ma jintasew qatt. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura għat-tieni parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni illi il-Kamra Sportiva kull nhar ta' ħamis it-tella fejn il-lejla wkoll qegħdin nitkellmu fuq il-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali illi intrebaħ minn Zurriq li wkoll huma rappreżentati minn Carmelo Caruana l-lejla, kif ukoll għandna magħna lill-assistant coach ta' Marsa Scala Roger Mifsud. Nfakkarkom jekk tixtiequ wkoll tieħdu sem fid-diskussjoni magħna l-lejla tistgħu wkoll tajdu tagħkom fis-sezzjoni illi għandna marbuta f'posta rajna diversi kummenti, nieħdu pjaċir jekk naraw iżjed ħalli wkoll id-diskussjoni nkunu nistgħu inkomplu wkoll ninteraġixxu magħkom il-segwaċi tagħna il-lejla. Aġġornament rigward il-Premier League Darts qed nistennew li tibda t-tielet logħba mill-kwarti tal-finali bejn James Wade u Michael Smith. L-ewwel semifinali ħajkollna l-lejla se tkun bejn Johnny Clayton u Peter Wright illi eliminaw rispettivament il-Gary Anderson u lil Joe Cullen. Minnaħa l-oħra Premier League 32 minuta logħob Burnley 1 Southampton xejn Connor Roberts jiftaħ l-iskor għal Burnley wara 12 minuta logħob. Qed nara żjed kummenti hawnhekk Christian Muscat, Forza Zurriq tislijiet, il-ħabib u l-aqwa gowler, Elik Mifsud, well dan Poppy Carmelo jidher li għandna diversi partitarji ta' Zurriq qed isegwu l-programm tal-lejla ma nafx hekk tiġi tgħaddilhom xi messaġġ. Selli għalihom u nirringrazzjahom ta' dejjem tas-support li dejjem ituna. Kenna ħafna nies jissapportjawna speċjalment dawn l-aħħar seba' logħbiet, exit logħbiet. Kien ikonna stands kważi mimlijin, fimtu mingħajru maħna xejn, aħna nagħbu l-futbol bis-saħħa tagħhom, fimt? Inselli għalihom minn hawnhekk. Fil-fatt Elik Mifsud qed jgħidilna well done Roger Mifsud hawnhekk. Ma nafx Roger jekk trid forsi tirrispondi. Nirringrazzja l-support kif qal Carmelo. Li tara support as a ground u li jagħmlu lek il-kuraġġ jkollok momenti minnhom li il-plejers jkollhom bżonnhom dak il-naqra iktar kuraġġ u rrid nirringrazzjahom ukoll. Jiena fil-fatt ħanqol spunt anke minn dal-messaġġi li qed nara biex insaqsikom jekk intom sodisfatti mill-livell ta' tendenza li kien hemm matul dan l-istaġun. Naf li qed nitkellmu fuq diviżjoni inferjuri mill-kampjonati bħal li jissemmew is-soltu bħal BOV Premier. Biss għandi kursita biex nara intom bħala tendenza sodisfatti minn dak li rajtu matul l-istaġun? Bħala Zurriq jiena sodisfatt, fimt aħna dejjem kienu warajna mill-bidu sal-aħħar, fimt? Ovvjament fl-aħħar ikun hemm tendenza ħafna kbar, fimt għax lej l-aħħar jisu jaqba ġej. ċans dejjem tal-Asjat in-nies. Imma aħna jiena naħu minni daw l-aħħar 3 snin erba' minn middu tlajna mid-terda second dejjem kienu konna tendenza mhux ħażina, fimt? Imma ovvjament imbagħad meta jiġi rebħ issa fuq timijiet oħra ikun hemm timijiet li ma tantx ikunu sejrin tajjeb u ma tantx tara nies fimt il-ground imma xorta bil-COVID. Dil-biċċa xogħol tal-vaċinu hekk isa ttellef naqa' nies ukoll. Roger minnaħa tiegħek. Ejja, minnaħa tagħna fendi pjuttost għadu ġdid kif tkellimt. L-attendanzi li rajna dis-sena kienu sbieħ jalla għal-Challenge League nibqgħu narawhom hemm ukoll u jalla narawhom anke hemm nhar il-Ħadd. Fuq nhar il-Ħadd se nitkellmu żjed tard, biss issa nixtieq li nibda t-tieni parti tal-programm billi insaqsikom ftit kummenti rigward tim li beda b'ħafna aspettattivi din is-sena
Iżda fil-fema tiegħi id-deluda qed nirreferi għal Zabbar St. Patrick illi għamlu kampanja kwist importanti bil-mira tagħhom tkun li jitilgħu fil-BOV Challenge League. Iżda fallew, ħanejdu hekk. Minn dak li rajtu intom li labtu kontrihom fil-sezzjoni rispettiva tagħkom. Fej taħsbu li fallew u x'taħsbu li jonqoshom biex eventwalment jilħqu l-objettiv li kellhom din is-sena. Mela, bħala Zabbar kienu oppożizzjoni qawwija, fimt, fin-National League. Kif taf il-transfers, kellhom transfers tajbin, ta' kwalità, però kif kulħadd jaf fil-futbol naħseb li xi tbiddel l-affarijiet, il-frott tax-xogħol li tkun tagħmel mhux bil-forsi jieħdu l-ewwel sena, fimt, jiġifieri biftit irtokki nemmel is-sena dieħla jaġgħu jkunu hemmhekk. Fimt, jkunu qed mill-aqwa timijiet John National Amateur League, irdu jirranġaw fejn jaħsbu li żbaljaw, imma l-bqija kellhom tim sod ukoll, ġifieri daw fallew fis-semifinal fil-playoffs ukoll, ġifieri u anke baqgħu sal-aħħar logħbiet magħna li aħna ma stajniex infallu logħba għax stajna ġejna t-tielet jew ir-raba' post. Illi kien wisq bilanċjat, kien hemm 4 timijiet li ġejna fl-istess grupp naħseb u jisu kif taqbad tajt. Mbagħad minn kien l-aqwa rebaħ. Rigward ħaż finni, li sakemm għadu daw bidlu kważi pratikament il-tim kollu fisser dana mhux kif qal Karmela mhux faċli tbiddel kollox f'sena. Kien hemm differenza bejn ħaż-Zabbar l-ewwel round u ħaż-Zabbar fit-tieni round fejn jidilli li qasħadu telfa fit-tieni round apparti mbagħad dik ta' mal-intarfa. Daw, tittu pass tara timijiet kbar li joħorġu flejjes kbar u ma jagħmluwiex fil-ewwel staġun tagħhom. Plejers għandhom validi, 14 il-tokki żgħar li għandhom bżonn jagħmlu u naħseb li s-staġun li tmiss li jkunu challengers tajbin. U tim ieħor li għall-inqasin fil-fema tiegħi rajtu li wkoll iddiżappunta ħafna kien it-tim ta' Ormi. Ma nafx forsi għandkom xi kummenti? Ormi naħseb għaddejjem minn tranzizzjoni fil-klabb, fimt, ġifieri di għaddejna minn aħna. Sakemm isek tibni l-pedament u terġa' titlaq mhijiex faċli. Jiena ma' żuri inni 8 snin. Ġifieri u għaddejt minn dik il-fażi wkoll. Mhix faċli li sakemm tibni l-pedament u terġa' titlaq bil-mod u ssib il-bażi tat-tim u kumitat. Nemmen li ħal Ormi l-qoddiema jerġgħu jkunu fejn jixraqilhom. U kellhom żgħażagħ tajbin, kellhom ħafna il-tim tagħhom kien magħmul fuq ħafna żgħażagħ. U taw challenge ukoll aħna l minnhom mhux iġix lobbiet magħhom. Kienu ġiex repet fl-aħħar idilli fiżer taw challenge ukoll. Żgħażagħ li jekk jissapportu qed narawhom quddiem. Sewa wis, iżjed kummenti Kristjan Muscat, grazzi minn qalbna Karm, inħarsu lejn is-Super Cup ħalli nagħlqu l-istaġun bit-tajjeb. Elias Napalika qed jgħidilna li fil-kampjonat rajt timijiet li tjibu ħafna milli kienu pereżempju Santa Venera Lightnings. Ma nafx ħadd irid jirrispondi lil Elias fuq Santa Venera. Les, ifhimni jiena kif ħassejtu aħna ħadna l-lig. Niddubita sal-ewwel round u nofs niddubita rbaħ nixloba biex ftit kienu l-lob li rbaħna bġiex gows dejjem bqajna sal-aħħar. Fimti ġifieri il-livell kien hemm. Issa mbagħad qisu lejn l-aħħar it-timijiet jibdew jinqatgħu min jibda jaħseb għas-season li ġej, ġifieri mbagħad tkun storja oħra minn ma tantx ikollu ċans jisu anke jibda jaħseb għas-season li ġej jilgħab it-tfal tiegħu. Fimti ma fil-bidu kien ħafna close. Il-lob kollha 1-0, 2-1, 3-2. Fimti ġifieri mbagħad qisu lejn l-aħħar taf inti tagħti l-aħħar spinta. Apparti, Santa Venera naħseb l-istess
Per sekonda Roger għax fil-fattu kol rajtu dik il-grafika li daħlitna wkoll fis-suġġett illi misna niddiskutu li huwa il-level appuntu tal-kampjonat BOV Amateur. Tista' tkompli Roger? Sa' tefedra pal-ħar ormi, kellu bżazax tajbin, u taw wirja l-kulħat. Per eżempju, tim ieħor li flower round kien l-aħħar post. Kirkop, kiex punti, dilli punti u tnejn, msejt plament. Imma daw, kull loba, naħseb li tilfuħom gol, jew draw. Fisser, il-timijiet kollha li kien hemm it-timijiet kollha li kien hemm għal nitkellem għall-gruppi kollha kienu li ma tistax tgħid llum ħaninżel dak it-tim ħanserraħ ġiex players klieta. Ma tistax. Kull logħba kienet final u kull tim ta' semu. Vera kif qal Carmelo lejn l-aħħar imbagħad ikollok dak it-timijiet illi jibdew jasbu għas-saġġan ieħor forsi jaf li dak forsi jagħti playing time lil ċertu players illi telaj minn nersi li tagħhom jew hekk ma kull tim sa kemm kien hemm iċ-ċans għal kollox ta' wirja tajba ħafna. U allura ħalli nsaqsikom domanda oħra at this point. Kien hemm xi plejer li laqatkom mill-kampjonat kollu li tistgħu tgħidu il-qudiem dan jista' jagħmilha f'livelli ola, pereżempju fil-kampjonat BOV Premier. Ħa nitfaħħalilek l-ewwel Roger bħala coach. Ara, hemm qabża bejn Challenge League, Amateur League u Premier League. Eżattament. Jiena immu nara l-Premier League għax insegwi il-tim kuħat jaf ninsegwi il-tim tal-ħibs ukoll jena bħala supporter imma. U ma nistax mhux ħanejt illi hemm players li jista' jkunu ta' Premier. Ta' Challenge League nemmen li hemm ħafna. Ta' Premier għattem dik il-qabża bejn Premier u MHL League. Minna ħatijaj kif għal Roger, Premier hemm qabża kbira. Pero xorta kien hemm players li niżlu mill-Premier li għamlu differenza t-timijiet tagħhom, fim bħal Jean-Pierre, Mifsud Triganza, Adrian Karabot ta' Marsa Scala. Fim ġifieri, però mbagħad hemm ħafna players li nemmen li faċilment jagħmluha fil-Challenge League. Hemm ħafna players li jagħmluha fil-Challenge League mela minn dawn li telgħu. Però Premier kif għal Roger hemm qabża, naħseb hemm qabża. Però ma tistax tgħid għax inti fil-futbol ma tistax tgħid, fim ġifieri anke daw tfal li telgħin ma tistax tgħid. Ma tistax tgħid, però kif qal Roger naqbel miegħu. Insellem ukoll il-Ġasmond Camilleri u lill-kollega Robert Bużuttili li qegħdin ukoll isegwu il-programm tal-lejla. Roger, ejja ħallissa nitkellmu fuq nhar il-ħadd li ġej għandkom finali ta' knockout kontra l-ġirien Zabbar St. Patrick, żgur li rebħa kontra l-ġirien, apparti li tikom iċ-ċans li tilabu għal tazz oħra eventwali, is-Super Cup kontra Zurri appuntu, tkun iċ-ċirasa fuq il-kejk għal staġun mill-aktar memorabli. Ekku, tazza 90 minuta, nispera mhux 120. Għadda fil-tazza. Fil-tazza kien hemm id-dilli ġiex darbtejnek mhux klieta għaddejna bil-penalties, għamna 120 minuta għaddejna bil-penalties. 90 minuta li nispera u nittama li jkunu pjaċevoli. Nixtieq, ma nistax tgħid ma nixtieqx ma nirbaħiex u nkun giddib. Ejwa, inħeġġeġ is-supporters jitilgħu bħalma ġew għall-aħħar logħbiet u anki dik in-rivalità sportiva kontra ħaż-Zabbar dejjem kien hemm dik in-naqra iktar supporters mill-logħbiet oħra. U jalla li l-aqwa tim fil-ġurnata jalla jkunu aħna jolli t-tazza.
Mela għandna kummenti ieħor minn Ivan Zammi din id-darba grupp ta' Zurriq Marsa Skala tarfa kien l-aktar grupp ibes fil-fatt minn ġie l-ewwel post tela fil-kampjonat challenge li kider li hemm isu bil ma dak li jettu intom fuq il-fatt li grupp B kien itqal minn grupp A. Il-fatti anka t-timiet il-massimu li s-satellri tilaw minn naħatana tilaw, fimti ġifiri tilaw 3 minn naħatana u għattart bħala champions minn naħal oħra. L-aħħar domanda illi għandi għalikom sinjuri għallejla, domanda li wkoll diġà ċenna li Elias Nappalikari fil-bidu ta' dan il-programm. Attart imtarfa Zurriq u Marsa Skala. Kapaċi naraw is-sena li ġejja wieħed minn dawn l-4 timijiet jagħmilha u jżomm postu fil-BOV Challenge League? Ifimni, Iva, nemmen ovvjament, il-futbol tilabu fil-ground u mux bl-ismijiet u nemmen li jekk jisir il-ħower tajb mit-timijiet, jisalvaw it-timijiet, fil-sens mux bil-fors kollha, ma l-4 timijiet li tlajna naħseb li huma validi. Ma naħseb li ħajr mux xuga man għax telaw fi challenge li fimt kullħat jisu jkun jitla challenge li kumma inti biex titla challenge li t-tizzom mbagħad mhux ħad tajt challenge li mbagħad tajt ismani nerġa' naqa'. Ġifieri nimmaġina li kulħadd għandu jisu dik tiegħu li jekk jagħmlu il-transfers tajbin u jaħdmu bil-aqal. Nemmen li jkun hemm timiet li jisalvaw hija minn dawn l-4. Naħna mill-entità ħadibta mill-entità ta' Marsa Skala. Li tokki la bejna ta' season kienu iħsieb li kif il-mira tagħna kien li nitilgħu. U ċertu tokki la bejna dis-sena anki f'Jannar b'Joseph Spiteri pereżempju kienu li ikonna l-bażi għal Challenge League. Ovvjament issa taħdem minn wara kif Special League aħna fl-għandna tazza u Super Cup żgur. Fisser nemmen li minn hemm tibda l-homework ta' teams dawk l-erba' teams li telgħu. U minn hemmhekk inti timxi. Il-league kif nu maqsum ma nafx kif tafux il-Challenge League u ħajkun maqsum 13 teams ta' ġon li ġej. Round kulħadd ilha kontra xulxin, it-tieni round inqasam 6 għalihom u 12 għalihom. Minn dawk it-12 jaqgħu 6 fisser din mhijiex xi ħaġa. Il-futbol jintla fil-ground u kollox huwa possibbli. Eżatt, fil-fatt ukoll tajjeb illi ngħidu l-sena d-dieħla ser tkunu qed tilagħbu ma' timijiet illi anki jagħmlu l-istorja tal-futbol lokali fosthom Slima Wanderers li ġew relegati mill-kampjonat BOV Premier u għad irridu naraw naqra minn se jkun it-tieni tim li ser jaqgħu mill-ogħla diviżjoni jidher li il-kustjoni qiegħda bejn Balzan u Santa Lucia għal timijiet bħalkom. Kif qed tersqu lejn il-prospettiva li tiltaqgħu ma' timijiet storiċi iżda li sfortunatament dal-aħħar snin kellhom riżultati diżappuntanti tant li ġabuhom appuntu waqqawhom fiċ-Challenge League. Ifhimni aħna il-bażi tat-tim hemmhekk qiegħda u ħares li ma ħajkunu magħna. Ġifieri laħat tkun fl-istess lik u l-istess livell tiegħek, inti tiġi għall-istess tirrispettom ma' Slima u ma' Slima ma' l-għadin fi Challenge League, tilab kontra kulħadd. Issa jekk inti tajjeb biżejjed is-salva, jekk m'intix terġa' taqa', però kif għadlek aħna diġà għandna l-bażi tat-tim għaċ-Challenge League. L-istess transfers li saru dis-sena kienu preparati għas-snin li ġejjin ukoll. Roger, kumment finali? Kumment finali, l-ewwel nett Antona nixtieq nirringrazzja nies bħalek li jieħdu interess ukoll fil-leagues iż-żgħar għax dik l-iktar ħaġa li nħoss li għadha maqtuha
il-coverage fuq il-leagues iż-żar tal-lejlek u xi tnejn oħra m'hemmx dak il-coverage li naħseb li jistħoqlu l-MHL League. U tal-jek nirringrazzjak tal-li studenta l-għu dal-program u li tal-li tiġi segwina għax nintaqgħu t-spiss hemmhekk. Mill-ftit li nistgħu nippruvaw ukoll namlu xi ħaġa biex anki wkoll nkopru kemm nistgħu sport. Apparti l-grazzi li wkoll grazzi tmur lit-tim tiegħi il-Mark Schembri Dejzil Tabone, Wayne Mikallef u James Sajdillu wkoll nippruvaw naqsmu ħalli nkopru kemm nistgħu sports u insommu l-paġna tagħna tal-Kamra Sportiva ħajja kemm nistgħu bil-kontenut u aħbarijiet u riżultati illi qed intellaw. Grazzi Carmelo u Roger tal-li l-lejla oġobkom ukoll tingħaqdu magħna, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Nfakrukom ukoll biex tużaw il-prodotti tagħhom u s-servizzi tagħhom li indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna ukoll biex inkomplu ntellaw programmi ta' din ix-xorta. Il-ġimgħa d-dieħla l-intervista ser tkompli titkellem fuq il-futbol lokali imma din id-darba ser nitilgħu solar u ser inkunu qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge fejn nistgħidilkom minissa li diġanna konfermati żewġ timijiet illi telaw illi huma Pembroke u Ħażebbuċ li ġabatulna konfermaw ir-rappreżentanti tagħhom ħanippruvaw nġibu ukoll persuna oħra żewġ timijiet l-oħra li telaw qegħdin naħdmu fuqha nisperaw illi jkollna wkoll it-tielet membru fuq il-panel. Il-Kamra Sportiva fit-tmiem il-ġimgħa. Il-motorsport se tkun fl-aqwa tiegħu hekk kif il-Formula 1 u l-Formula 2 se jirritornaw bil-Grand Prix tal-Emilia Romagna u Made in Italy, kif ukoll fejn jidħol il-MotoGP ser ikollna l-Grand Prix tal-Portugal. Dan minn barra s-soltu aġġornamenti tal-futbol ser ikollna sew fuq il-paġna ta' Facebook kif ukoll fuq il-paġna ġdida li ftaħna fuq Instagram fejn hemmhekk ukoll ser issibu li ngħaddi wkoll diversi kummenti fuq dak kollu illi ikun għaddej fil-xena tal-futbol mod speċjali u tal-Formula 1. Il-programm li jmiss fuq il-network tagħna ser ikun analiżi doppja li ser jixxandar nhar il-ħadd li ġej wara l-Grand Prix tal-Emilia Romagna u Made in Italy tal-Formula 1 u dan ser ikun jitratta sew din il-telliqa li tkun għadha kemm spiċċat ftit tal-ħin qabel kif ukoll il-logħba Inter Roma mis-serja Taljana illi ser tkun intlabet appuntu is-Sibt. Infakarkom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant tinsewx ukoll iżżuruna hemmhekk biex ma titilfu ebda mill-kontenut li nkunu qegħdin noħorġu matul dan il-programm sew fejn jirkorru 60 programm tal-intervista kif ukoll il-kontenut liħor li noħorġu fuq futbol Taljan, futbol Ingliż, Formula 1, etc. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bela ma tfadalli xejn iżgħid xi nżid ħlief intikom il-lejl tajjeb u niltaqgħu bi programm ieħor tal-intervista il-ġimgħa d-dieħla. Saħħit. L-intervista ġiet inwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.